Fl-aħħar ġimgħat issuktaw l-ispezzjonijiet ta' rutina ta' traffiku f'diversi toroq madwar Malta u Għawdex. F'dawn l-ispezzjonijiet il-maġġoranza assoluta ta' sewwieqa kienu konformi ma' regolamenti ta' traffiku, iżda fejn ma kinux ittieħdet azzjoni immedjata u nħarġu taħrikiet kif meħtieġ. Bejn l-ewwel u 30 ta' Diċembru b'kollox saru 271 road check fejn fihom twaqfu 7932 vettura u nħarġu mal-513 taħrika filwaqt li nħarġu madwar 123 akkuża waqt li 4 persuni nstabu pożittivi li saqu taħt l-influenza tal-alkoħol. Waqt żewġ spezzjonijiet separati il-pulizija arrestaw żewġ persuni. F'każ minnhom il-pulizija innutaw vettura li ma waqfitx mal-istruzzjonijiet tal-uffiċjali bil-pulizija u beda jsuq perikolus. Ftit wara s-sewwieq abbanduna l-karozza mal-ġenb ta' triq u aktar tard ġie arrestat. Is-sewwieq tressa l-qorti fejn ammetta l-akkużi bis-sentenza se tingħata aktar il-qudiem. Sewwieq ieħor inqabad isuq bla liċenzja darbtejn fl-istess ġurnata u huwa wieġeb mhux ħati u ngħata l-ħelsien mill-arrest. Fost il-kontravenzjonijiet li nħarġu f'dawn il-jiem kien hemm lil sewwieqa li nqabdu jsuqu jew mingħajr il-liċenzja jew mingħajr polza tal-assigurazzjoni li kellhom numru ta' passiġġiera iktar milli tippermetti li ġor fil-karozza u sewwieqa mhux lebsin iċ-ċintorin tas-sigurtà. Numru ta' vetturi ġew ukoll irmunkati għax is-sewwieq ma ppreżentax liċenzja valida. L-ispezzjonijiet ta' traffiku se jkomplu f'lejlet u l-ewwel jum tas-sena u jibqgħu għaddejjin matul il-kumplament tas-sena bil-għan li f'Malta u f'Għawdex ikun hawn toroq iżjed siguri. Fil-fatt fix-xhur ta' qabel bejn l-ewwel ta' Jannar u 30 ta' Novembru b'kollox saru 2711 road check, twaqfu madwar 58,850 vettura u nħarġu aktar minn 3300 taħrika waqt li 43 persuna nstabu pożittivi li saqu taħt l-influenza tal-alkoħol.